Wara ġuri ta' 12 ġurnata, Austin Mallija instab ħati ta' traffikar u possess aggravat ta' droga kannabis. Il-ġurati fil-fatt sabu ħati b'7 voti kontra 2, iżda issa l-qorti trid tisma' s-sottomissjonijiet qabel tingħata sentenza tal-pjena. It-tlieta filgħodu l-prosekuzzjoni resqet quddiem il-qorti kopja ta' kidba li saret fuq Facebook ippubblikata minn oħt l-akkużat. Fil-messaġġ tagħha, oħt Austin Mallija esprimiet id-disappunt tagħha s-sistema tal-ġustizzja u sostniet li flok ġustizzja hija rat manipulazzjoni u korruzzjoni min-naħa tal-prosekuzzjoni. Oħt Mallija allegat li l-ġurati setgħu ġew influenzati b'informazzjoni falsa u qalet illi bħalma fil-fema tagħha ġie mqarraq huwa setgħu ġew mqarqa huma wkoll. Fl-istess kitba hija appellat lil pubbliku sabiex jiftakar li huwa persuna b'familja li qed bagħti u wissiet kontra kull kumment qiebes jew ġudizzju mingħajr ma tkun magħrufa l-istorja kollha. Il-prosekuzzjoni qalet li tali dikjarazzjonijiet mhumiex xirqa u jistgħu inaqsu mir-rispett lejn il-qorti u l-proċess ġudizzjarju. Id-difiża minnaħa tagħha sostniet li tul il-ġuri wkoll kien hemm kritika fuq livell personali u ħabbret li se tressaq diversi xhieda ta' karattru qabel ma tingħata s-sentenza fosthom Austin Mallija u li mallem tax-xogħol tiegħu. Il-qorti iddifferejt is-sentenza għal nhar it-tlieta li ġej. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent Kevin Pulis flimkien mal-avukati Godwin Cini, Dani Cavella u Kevin Valletta f'isem l-Avukat Ġenerali. Austin Mallija kien irrappreżentat mill-avukati Joe Giglio u Mattea Giglio.